Il-perjodu ta' sentejn bejn l-1949 u l-1951 meta kienet toqgħod f'Malta, ir-Reġina kienet qisu bħala fost l-isbaħ żmien ta' ħajjitha. Dan kien il-mument ta' qabel ma ħadet it-tron wara l-mewt ta' missiera ir-Re George VI. Tifkira tar-Reġina Elisabetta li kienet qis pajjiżna bħala dara l barra mir-Renju Unit, żorna Villa Guardamangia fejn kienet toqgħod flimkien mal-Prinċep Filippu. Fis-sala quddiem il-kamra tas-sodda li kienet tuża Elisabetta, tkellimna ma' wieħed mill-kuraturi tal-Heritage Malta, Kenneth Gambin. Huwa spjegalna dwar ħajjet ir-Reġina li dak iż-żmien kienet il-Prinċipessa Elisabetta, f'mumenti li juru li r-Reġina Elisabetta kienet tfittex li tgħix ħajja sempliċi. Naħseb l-iktar ħaġa importanti tar-rabta tal-familja reali dak iż-żmien il-Prinċipessa u Prinċep Filip ma' Malta hija proprju dan, l-element uman. F'Malta kien l-ewwel u kif żviluppaw l-affarijiet l-unika ċans illi Filip u Elizabeth kellhom li jkunu familja normali. L-eqreb li setgħu jaslu għalija possibbli għax huma xorta kienu familja reali, però meta kienu hawnhekk kienu l-bogħod mid-doveri uffiċjali u burokratiċi tal-Kuruna u setgħu jgħixu bħala familja. Meta ngħid bħala familja ġifieri setgħu iduru mal-gżira, jmorru jomu, Elisabetta kienet tmur tagħmel xara, tixtri, tdur bil-karozza, tmur għal-mixjiet fil-kampanja, affarijiet li assolutament ma kinux possibbli li kieku baqgħu l-Ingilterra. Però ir-Reġina Elisabetta ma kienx jirnexxilha tgħix il-ħajja li kienet mixtieqa minnha li kieku ma kinitx il-persistenza tar-raġel tagħha l-Prinċep Filippu li rrid jirritorna fis-servizz navali wara iż-żwieġ tagħhom. Fil-fatt kien għamel diversi talbiet lir-Re George VI biex jagħtih permess jirritorna fis-servizz. Ir-Re minħabba li saħħtu ma kienx itih, għall-ewwel kien qallu le għaliex il-Prinċipessa Elisabetta kienet l-eredi tat-tron. Iżda ma li saħħtu rkuprat taħ il-permess biex ikun parti mill-uffiċjali navali fil-bażi ta' Malta. Ir-Reġina dak iż-żmien Prinċipessa akkumpanjatu. U ma' Filip, ovvjament imbagħad ġiet ukoll il-mara tiegħu bħala l-mara ta' uffiċjal navali, kif kien hawn ħafna nies oħrajn ta' uffiċjali navali oħrajn fin-Navy. Però kellhom problema, ma kellhomx fejn joqogħdu. Inserta illi bħala uffiċjal għoli ukoll tan-Navy Ingliża f'Malta kien hawn Lewis Mountbatten illi kien jiġi ċ-CEO ta' Filip. U dan qallhom problema ma teżistix, ejjew miegħi. Filip Mountbatten kien joqgħod hawnhekk Villa Guardamangia u bekk Villa Guardamangia saret ukoll ir-residenza tal-familja reali.